Fit-12 ta' Marzu tal-1996 il-kandidat ġdid nazjonalista Claudio Grek kien instabħati mill orti li falsifika karta tal-identità tal-Pulizija. Għal snin sħaħ Grek ħadem bħala segretarju personali tal-Ministru Ostingat u kien ukoll ċermen tal-Aġenzija Mita -l -l tal astingat, li jżomm informazzjoni konfidenzjali fuq il-Maltin u l-Awċin. Illum huwa konsulent tal-istess Ministru Ostingat u x-xar li għadda kien approvat bħala kandidat tal-Partit Nazjonalista fl 1996 fil orti Michael Kassar ta' kizmin spettur fil-korp tal pulizija kien xed kif sarja fil-li Claudio Grek kien falsifika karta tal identità ta' CID tal-Iskwadra ta' kontra l-Vizzi. Grek kien għalit fajla jaw li huwa kien polizija f'din l-Iskwadra. Meta t-fajla semmit l-Grek ma' Michael Kassar, dan suspetta għazin u meta fittex biex jarja kien xem polizija blisem ta' Claudio Grek, il-rizulta fil-fat ma' kien xem. it ta' Grek għalet il-Michael Kassar illi la rus taħħa ma kellux uniformi tal pulizija iżda kellu karta tal-identita tal-istess korp tal pulizija illi eventualment rizulta illi kienet falsa. Grek kien din il-karta tal-identita falsa meta bħala student universitarju għamel xizmin żmien jaħdem mal pulizija il orti kienet għalit l, -l laġir ta' Claudio Grek kien id-dettat minnu nuqqas ta' u minn għal-impressjoni l-sħabu. Fil-blok tijaw Franco de Bona għalli l-lum il-partit nazjonalista et jimbotta l istess Claudio Grek bħala il-wiċ ġidit tijaw. De fakkar kif snin sħax bħala ċermen tal aġenzija mita Grek kellu għadċess għal-informazzjoni sensittiva u personali fuq kull malti u għawċi. De Bona aktar minn senten wara l-instabħati mill-qorti l istess Claudio Grek kien impiegat fil-Minister Rostingat minn li probabli bl-akkuza l-instabħati taħħa lan as kien ikun aċċettat bħala sewi mal-arriva il-deputat Nazzjonalista jistaqsim fejn jinsab illum lum il-ministru Austin gatt.